Klieb tal-kaċċa ta' Malta, English Setters u German Pointers. Dawn huma biss uħud mir-razzetz ta' klieb li nġabru fil-mellieħa flimkien mas-sidin tagħhom għall-attività mtella mill-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti l-FKNK sabiex jiġu assessjati minn ġurija internazzjonali fl-abiltajiet tagħhom fil-kaċċa. Kienu 35 kelb u parteċipant li daħlu għall-isfida wara xhur ta' preparamenti għal sessjoni ta' kwarta biss. Il-ġudikant Taljan Massimo Torelli li ilu jattendi għal din l-attività f'Malta għal 5 snin kellimna dwar il-prestazzjoni tal-klieb. Dal primo anno ad ora, dopo 5 anni, posso dire che sono migliorati tantissimo, sia i cani che i conduttori. Sono veramente molto più ecologici i conduttori, molto più attenti con l'arma e stanno addestrando veramente i cani per poterli portare a caccia in modo adeguato. Din l-attività mtella mill-FKNK ilha tittella għal numru ta' snin u peress li sseħħ waqt li l-istaġun tal-kaċċa jkun magħluq, din l-attività kellha tiġi adattata mal-liġi li nbidlet madwar 4 snin ilu. Il-President ta' din l-għaqda Lukas Mikallef spjegalna li waqt din l-attività ikun hemm min qasbis jispara l-arma tiegħu lejn tajr, iżda jkun imrobbi dilettant b'mod partikolari għal din l-attività għaliex il-lenti tkun fuq l-atteġġament tal-kelb. Mikallef qal li l-ġudikanti ħares lejn ir-relazzjoni ta' dixxilpina u etika bejn il-kaċċatur u l-kelb. Bħala FKNK nemnu ħafna fl-etika u dixxilpina kemm bħala l-kaċċatur membru u l-kelb. Biss ukoll qed naraw ukoll fejn daw il-ġurija li għandhom fama internazzjonali fejn ħajjejnu wkoll il-parteċipanti fil-futur ikunu jistgħu jagħmlu tista' tgħid sessjoni ta' taħriġ biex il-klieb ikunu dejjem aħjar u nisperaw li forsi fil-futur qarib ukoll ikollna parteċipanti fuq il-kontinent Ewropew.